Żgħażagħ u diversi għaqdiet ingħaqdu flimkien sabiex b'mod oriġinali jorganizzaw flash mob bħala parti mill-attivitajiet tal-festa tat-tfal fl-okkażjoni tal-festa tal-Madonna ta' Pompej li se tkun qed tiġi ċċelebrata il-ħadd li ġej. Għal-ħabta ta' 10:15 fil-pjazza bdew jinġabru diversi tfal u żgħażagħ lebsin lewn blu sinonimu mal-baħar sabiħ ta' Marsa Xlokk. Man-noti tal-banda tal-lokal beda sfin u l-briju e kif mill-gallerija ħadra tad-dar parrokjali ħareġ il-kor taż-żgħażagħ. Atmosfera ferm sabiħa li fi kliem il-kappillan Luke Seguna li wkoll ingħaqad maż-żeffina għaqad elementi differenti tal-komunità. L-tfal ma nagħtuhomx biss xi ħaġa li tal-mument li ferħu biha biss, imma ħolqot ħafna xhur qabel kien hemm preparazzjoni għaddejja allura dawn anke tfal qegħdin jiltaqgħu flimkien, qegħdin jikabru l-biberijiet ta' bejniethom. Kien hemm ħafna elementi flimkien. Dik tatna ċ-ċans li ikun hawn iktar sens ta' komunità, sens ta' ġabra flimkien allura u anke noħolqu relazzjonijiet ġodda. Wara l-flash mob segwiet purċissjoni fejn it-tfal refgħu statwetta żgħira matul it-triq tax-xatt fejn ingħaqdu magħhom diversi Maltin u turisti jkomplu mal-briju.